Minħabba l-politika tal-Gvern Awstraljan dwar l-immigrazzjoni illegali, mijiet ta' immigranti illegali kienu qed jitilfu ħajjithom fuq il-baħar. Kienet din ir-raġuni li waslet għall-Prim Ministru Laburista Julia Gillard li tbiddel il-pożizzjoni tal-Gvern fuq is-suġġett, bidla li Gillard qalet li qed issir fl-interess nazzjonali. Fil-jiem li għaddew il-Parlament Awstraljan approva liġi li permezz tagħha reġgħu infetħu ċentri ta' detenzjoni fuq il-gżira ta' South Pacific u Papua New Guinea. Dawn iċ-ċentri ta' detenzjoni ser ikunu qed iżommu lil dawk l-immigranti li jittantaw jieħtlu l-Awstralja bid-dajsa. Hija qalet li l-messaġġ li jrid jibgħat il-Gvern Awstraljan lill immigranti huwa wieħed ċar, messaġġ li l-immigrazzjoni illegali ma fiha l-ebda vantaġġi, messaġġ qalet Gillard kontra t-traffikanti Indoneżjani li jaqalaw il-flus minn fuq id-batijiet ta' ħaddieħor. Huwa kkalkulati li mis-sena 2001 sallum mal-1000 persuna tilfu ħajjithom fl-ibħra ta' bejn l-Indonezja u l-Awstralja. Madankollu r-rata ta' nies li tilfu ħajjithom minn Ottubru 2009 splodit il fuq. Kien dan għal il-Gvern Awstraljan li wassal lil pajjiż biex ibiddel il-pożizzjoni tiegħu fuq l-immigrazzjoni illegali.